il-Knisja tagħti lura ħafna u ħafna ħidma b'tanġit lis-soċjetà tagħna. Għaldaqstant jiena ħassejt illi għandi nkun jien illi noħroġ minn Kastilja u niġi għand il-Knisja niġib din id-dar illi tant qed tagħti servizz tajjeb, tant hemm persuni fiha li qed huma residenti fiha li taw servizz ħajjithom. U naħseb kien messaġġ illi nwasslu dak illi jiena verament li għandna filwaqt li hemm din id-distinzjoni bejn l-Istat u l-Knisja, l-awtonomija reċiproka bejn l-Istat u l-Knisja, hemm valuri li huma komuni f'dak li huwa soċjal prinċipalment, u xtaqt nibgħat dak il-messaġġ. Jiena nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Onorevoli Prim Ministru Dr. Robert Abela ta' żjara ta' korteżija li qed jagħmel mhux biss lir-Rajja tal-Knisja imma anke l-għażla tiegħu li niltaqgħu f'dan il-post li huwa wieħed mill-postijiet fejn il-Knisja issarraf il-kliem fl-emil ta' solidarjetà u b'mod speċjali ta' kura lil saċerdoti li taw ħajjithom għall-poplu. Kif għattu ukoll l-Onorevoli Prim Ministru, dawn huma nies li mhux bil-fors kienu fil-headlines, imma taw ħajjithom fil-missjonijiet, fil-parroċċi tagħna bħala reliġjużi wkoll u blajnuna anke tal-qaddeja taċ-Ċinaklu li qegħdin ikomplu l-missjoni tal-fundatur tagħhom Monsinjur Grima qegħdin ukoll jagħtu servizz li huwa wkoll karità konkreta. Jiena nixtieq ringrazzja wkoll il-Prim Ministru tal-kliem tiegħu ta' inkoraġġament. Aħna min-naħa tagħna nwedu is-sosten totali tagħna, l-impenn tagħna aħna inkomplu nikkooperaw mal-Istat għal ġid komuni. Anke għaliex nixtiequ ħafna li f'dan il-mument nagħtu sinjal qawwi ta' tama lill-poplu kollu tagħna.